Matul l-ewwel 3 xhur tal-2018 kien hemm żieda ta' 10% fil-passiġġieri li jużaw is-servizz ta' trasport pubbliku. Dan ifisser li bejn Jannar u Marzu il-flotta tal-linja ġarret iżjed minn 11 miljun passiġġier. Fi stqarrija, il-Malta Public Transport stqarret li x-xogħlijiet fl-infrastruttura tat-toroq Maltin qed tpoġġi sfidi ġodda fuq is-servizzi tal-karozzi tal-linja. Meta mqabbel mal-2017, informazzjoni li ġabru minn sistema ta' data track installata fuq il-karozzi tagħhom innutaw li d-dewmien fil-vjaġġi żdied b'6%. Malta Public Transport żiedet tgħid li dan il-pis wassal biex tinvesti f'15-il vettura ġdida u fatta xufiera biex tkopri d-diskrepanza tad-dewmien. Meta mqabbel mal-ewwel 3 xhur tas-sena li għaddiet, id-devjazzjonijiet fit-toroq żdiedu b'600 li hu kważi d-doppju tas-sena l-oħra. Il-Malta Public Transport żiedet tgħid li dan flimkien ma' ta' siti ta' kostruzzjoni u karozzi pparkjati illegalment ikomplu jżidu d-detriment tas-servizz tal-karozzi tal-linja. Minkejja dan kollu l-kumpanija ħabbret li rnexxielha tikseb riżultati ta' effiċjenza li taqbis 98% f'Marzu. Il-kumpanija tas-servizz tat trasport pubbliku stqarret li tinsab għaddejja bi preparazzjoni għal żmien is-sajf permezz ta' ingaġġ u taħriġ ta' xufiera ġodda.